Lanti Musicals, kunnar narta ħamis fit-tminja u nofs, dejjem fuq għan. Il-President tal-Aqda Republika ma kundannax Klim Manuel Delija fil-konfront ta' Franco De Bono u minn flok infex fattak fu l prim ministru Robert Abela. Fl-axar l-ex-Chief of Staff ta' Ostingat u esponent tal-Establishment Nazjonista Manuel Delija ħareċ jajja l-Avukat -la u ex-Deputat Franco De Bono bħala marda li għetterġa titfacċa. ċaħġa li ġiet ta' minn esponenti oħrajn tal-Establishment. Mistoqsijek jikundannax dan il-Klim li kiteb Delija barra Kastilja, Robert Aquelina, ma kundannax l delija u minn flok zit id-doza fl-attakki tijaw fil-konfront tal-Prem-ministru. Doktor Aquelina, tikkundanna l-Manuel delija għall-attak li u l-dak li kite fuq Franco Debono? jina namel appell li l-Maltin u lawċin kolla ta' jeta tajba sabiex ninaqdu fl-imkien sabiex il-ħazin gravi ħafna l-attakki fuq demokrazija tagħna fuq l-qrati tana, mill prim ministru Roberta Bela ma jisibux terren fertili. Roberta Kwellingna tal-Aqda Republika attakka l-Prim-Ministru wara li Doktora Bela tkellem dwar reformi fil-qrati biex il-ġustizja jissir fi zmin raġjoni u ssir bil l-laqwellina staqsejniħ għal darba darb tejt li ta' izdaddan dan baqat ma kundanna l-Manuel Delija. Kundanna ħifaj u l il-ġudikatura. Neġanajlek il-lijina ni kundanna laġir ta' Roberta Bela. Manuel Delija attakka b'mod insensat lil Franco De Bono ftit li l-avukat ta' Bernard Grek Edward De Bono gideb fuq l-ex deputat meta qal li dan għamel xi kundizzjoni li jkun fit mexxija tal-Partit Nazzjonalista biex jerġa' jkun parti minnu. Franco Debono Bono iżda kien mar fl-istess program tar-Radio Knisja biex igiddeb l Edward Debono Bono fejn għadu kif id-dikjerazzjoni msemmija. Emmek Franco De Bono sfida l-avvokat ta' Bernard Grek biex jissostanzja dak li izda sissa Edward De Bono ba' maġab lebda prova kif ikkonfermat anke mit times Is-soltu tattika tal-establishment u l-esponenti taħħa meta tkun trid tas-sassinja il-karattru ta' kull min ma jaqbilx magħha.